Din se tkun esperjenza li tbiddilli ħajti kompletament u se nidħol għalija b'sens kbir ta' umiltà, dan ukoll li x'nemmen li minn din l-esperjenza irrid nitgħallem. Klim Simon Busuttil fl-ewwel reazzjoni tiegħu f'intervista li xandret fuq dan l-istazzjon tard is-sibt filgħaxija wara li tħabbar li nhar l-erba' mistennin ħatar il-kap il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista hekk kif se jkun l-uniku kontestant fil-votazzjoni ta' dakinhar. Filwaqt li ringrazzja tliet kandidati l-oħra Raymond Buġejja, Mario De Marco u Francis Amiddimek, Simon Busuttil qal li issa trid tibda ħidma bis-sehem ta' ħafna biex il-Partit Nazzjonalista jerġa' jikseb il-fiduċja tal-poplu Malti u Awċi. Jiena nixtieq li l-Partit Nazzjonalista imur għand in-nies u mhux jistenna n-nies jiġu għandu. U hawnhekk fejn ir-rwol tal-kap tal-partit għall-inqas kif narah jien irid ikun rwol fejn l-eżempju ikaxkar. Jiġifieri jekk jien nixtieq li l-Partit Nazzjonalista tassew ikun partit viċin in-nies, irrid jien inkun l-ewwel wieħed illi mmur għand in-nies illi inħabbat il-bibien illi immur fit-toroq u fil-pjazzezz nitkellem man-nies. Simon Busuttil sostna l-Partit Nazzjonalista għandu jkun aktar organizzat, effiċjenti u modern, anki fid-dawl li bħal dan iż-żmien sena se jkun f'kampanja elettorali oħra għall-Parlament Ewropew. Mistoqsi dwar is-sitwazzjoni finanzjarja tal-Partit Nazzjonalista, Simon Busuttil qal li waħda mill-ewwel affarijiet li se jagħmel u li titwaqqaf kummissjoni ta' esperti biex tħares lejn l-interessi kummerċjali biex dawn jerġgħu jqumu fuq saqajhom. Simon Busuttil qal li jerfa' responsabilità tad-deċiżjonijiet ta' din il-kummissjoni u jitwettqu ir-riformi mill-aktar fis possibbli.